Lorenz Gonzi għal darbuħra jiddefendi bil-qawwa kollha lil Richard Kakija Caruana. Fuq Radio 101 il-Prim-Ministru qal li jinsab iddisgustat bil-mod kif qed isiru l-affarijiet fit-talba ta' Jeffrey Pulicino Orlando biex il-Partit Nazzjonalista jkeċċi lil Richard Kakija Caruana. Irrid ngħid li jiena iddisgustat bl-affarijiet kif qed jiżviluppaw. U ddisgustat bil-ħin. Għal Gonzi l-akkużi fil-konfront ta' Kakija Caruana huma strambi. Toħroġ b'akkużi illi jidru strambi mill-ewwel. Gonzi kompla jgħid li Kakija Caruana spiċċa mal affamat. Biex inkunu ċerti, nistieħu ġustizzja ma' min qed jiġi akkużat u jiena qed ngħid imma l-affamat. San Sitra ddikjara li l-akkużi li qed jagħmel Jeffrey Pulicino Orlando fil-konfront ta' Kakija Caruana huma foloz u li fihom l-ingredjenti kollha ta' frame-up. Dan l-iktar mod kategoriku u nibda ngħid. Illi allura hawnhekk għaw l-ingredjenti kollha ta' frame-up, l-ingredjenti kollha ta' akkużi polos il-konfront ta' persuna. Lorenz Gonzi saħaq li huwa jrid ikun jaf minn qabel x'se jgħidu x-xhieda li fuqhom hija bbażata t-talba għar-riżenja ta' Kakija Caruana. U għadni ma nafx x'se jgħidu uħud mix-xhieda meta jiġu quddiem l-Esekutiv biex jagħtu x-xhieda tagħhom. Din hija inġustizzja grassa. Mingħajr ma jsemmih bismu, Lorenz Gonzi akkuża lil Pulicino Orlando li uża stil dittatorjali. Din kritika inġusta jiena ngħid min jimxi bistil dittatorjali huwa min jaqbad jmur il-Parlament u mingħajr ma jkun jew tkellem qabel, jew ta' indikazzjoni li għandu diffikultà, jew sa ħansi trażvija li kulħadd għax aħna nkunu ħsibna li m'għandniex diffikultà mbagħad tagħha waħda tispaċċa diffikultà. Ta' kikun qed jiġu sistema dittatorjali jew sistema li ma servix id-demokrazija. Minkejja l-iżviluppi kollha tal-aħħar jiem, Lorenz Gonzi mhux qed iħares lejn elezzjoni ġenerali bikrija. Titana, dan ma jfissirx iżgħajja l-elezzjoni ġimgħa d-dieħel imma.